Fit-8 ta' Diċembru, nhar il-Ħadd, il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jorganizza l-maratona l-ġbir ta' fondi li ssir fid-Dar Ċentrali kull sena. Il-maratona se tkun mifruxa fuq 12-il siegħa, tibda f'nofsinhar u tintemm f'nofs il-lejl u matul dawn is-sigħat jixxandar programm ta' spettaklu live fuq Net Television u Radio 101. F'intervista ma' dan l-istazzjon, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said stieden lill-pubbliku jipparteċipa f'din il-maratona. Dan huwa partit illi fetaħ il-bibien tiegħu huwa partit illi kull min jersaq leħ jinduna li hawn enerġija, li hawn entużjażmu ġdid, huwa partit illi qed jiġġedded, qed jissaħħaħ, però dan kollu mhux biżżejjed, huwa partit li għandu bżonn kull persuna li tagħti il-kontribut tagħha. Il-kontribut permezz ta' volontarjat, ta' xogħol volontarju fil-partit, però wkoll il-kontribut finanzjarju żgħar jew kbir skont kemm persuna tista' tagħtu. Allura l-appell tiegħi hu lil dawk kollha li jistgħu jikkontribwixxu billi jew jaqgħu fuq xi membru tal-kumitat fil-lokalitajiet tagħna u jagħtu d-donazzjoni tagħhom, jew jiġu hawnhekk fit-8 ta' Diċembru u jagħtu d-donazzjoni tagħhom, inkella jużaw it-telefon. Chris Said spjega li minbarra li l-maratona hija importanti għat-tissieħ tal-operat kummerċjali tal-partit għandha wkoll messaġġ politiku. Il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista fil-maratona hu l-importanza li jkollna partit nazzjonalista b'saħħtu, partit nazzjonalista fl-oppożizzjoni li jkun organizzat, li jkun b'saħħtu, li jkun fuq saqajh. Dan huwa importanti l-ewwel qabel kollox għall-pajjiż. Għall-pajjiż huwa importanti li l-Partit Nazzjonalista fl-oppożizzjoni jkun partit b'saħħtu, li jkun oppożizzjoni kostruttiva, però li tkun oppożizzjoni wkoll li semma leħinha u tikkritika fejn hemm bżonn tikkritika. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar it-triq il quddiem fil-ħidma tal-Partit Nazzjonalista. Il-triq il quddiem hija mibnija fuq dawn il-kunċetti li diġà għamilt referenza lihom, jiġifieri l-partit li jkompli jiġġedded. Jekk nieħu l-Partit Nazzjonalista għaddej minn proċess ta' tiġdid, diġà għamilt referenza t-tiġdid li kellna fl-uffiċjali tal-partit. Issa jmiss pass ieħor billi fil-bidu tas-sena li ġejja ikollna t-tiġdid tal-istatut, l-emendi fl-istatut biex ikollna partit li jirrispondi aħjar għar-realtajiet tal-lum. Malli l-Kunsill Ġenerali approva s-setta emendi għall-istatut, ngħaddu għal fażi oħra ta' tiġdid. It-twaqqif tal-kumitati sezzjonali f'kull belt u f'kull raħal f'Malta u Għawdex. Dwar l-operat kummerċjali tal-partit, Chris Said qal li l-Partit Nazzjonalista ħa deċiżjonijiet importanti fl-aħħar xhur u issa li qiegħed f'pożizzjoni sostenibbli jeħtieġ ikompli jaħdem biex ikompli jtejjeb il-kwalità tas-servizzi tal-midja tal-Partit Nazzjonalista. Dwar il-politika tal-Partit Nazzjonalista fl-oppożizzjoni, is-Segretarju Ġenerali tenna li l-partit se jibqa' jippromuovi diskussjoni dwar 3 temi prinċipali li huma x-xogħol, is-serjetà politika u t-tisħiħ tal-identità tagħna bħala poplu Malti u Ewropew.